Il-Ministru għall-Intern, is sigurta u l-Ugwaljanza Bajrin Kamilleri u segretarju Parlamentari għal-Gvern Lokali, Elisin Zarafa Civelli, inauguraw proġett ta' rinnovar fi ġnin l-orissant fraħal ġdid permezz ta' fondi li ġew moddija mill-Aġenzija ta' Infurzar il-Leza. Il-Leza addit ma' 80.000 euro għal dan il-proġett ta' reġenerazzjoni fost 62 oħra li saru f'Malta u għawdex fl fl-ħart let snin biex jitgawdew mill-pubbliku in ġenerali u li fuqom l-Aġenzija investit aktar minn 3 miljon euro l-inġabru mit-taħrikit. fil preżenza tas sindku tal-lokal Dominic Grima u l-kap eżekuttiv tal leża Flores, il-Ministru Kamillerist ħarkif fil kunsil ta' raħal ġdid kien wieħed minn tal-ewwel kunsilli li jara fjuża l-iskema tal-leża fejn tiffinanzja proġetti vari f'bosta lokalitajiet. U qal kif dan il-proġett ir-residenti ta' raħal ġdid għandhom spazju ieħor miftuħ reġenerat li joffri posta tranquillità fil-qalba tal-lokalità. Proġetti ieħor ta' spazju miftuħ anka permezza diversi siġar maturi, ambjent aħjar ġewwa l-lokalità ta' raħal Permezz tal-Aġenzija Ależa qed nibqgħu ninvestu f'dawn it-tip ta' proġetti anka bisħab ma' diversi kunsilli lokali madwar Malta Għawdex. Fid-diskors tagħha s-Segretarju Parlamentari Zarafa ċivelli faħret l-impenn tal-kunsill ta' Daħal ġdid li għamel użu minn dawn il-fondi addizjonali biex jindirizza bżon fil-lokalità tiegħu. ta' dan il-ftejn bejn il-leża u l-assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, rajna l-Kunsill Lokali ta' Raħa Ġdid jagħmel jirranġa spazju miftuħ permezz tal-ġnien dedikat għall-Orisan sabiex aktar familji ikunu jistgħu jiġu hawnhekk anka bil-mixi u dawk kollha li jiġu jżuru raħġdijt sabiex iqattgħu aktar ħin ta' kwalità mal-familji tagħhom. Zera appellat lill-Kunsilli Lokali biex u l-qoddim proġetti u inizjattivi li jistaw jiġu implementati għat-titjib tal-lokalitajiet u l-kwalità tal-ħajja tal-residenti permezz ta' din l-iskema. is sintku tara ħal ġdid domni grima minn u r-ringrazja l leza għal kontribut tagħha f'dan il-proġett ta' riġenerazzjoni u għal kif inizjattivi bħal dawn ikunu ta' sosten għall-kunsilli lokali.